It-trasformazzjoni tal-ġnien is-Serenità f'Santa Luċija, żona ta' iktar minn 2000 metru kwadru li sa ftit ilu kienet bla użu, qiegħda titwettaq b'ritmu maġġel. F'dan il-ġnien li jinsab fin-nofsinhar ta' Malta, Project Green qed taħdem fuq proġett ta' spazju miftuħ li għandu lan li jtejjeb il-benesseri tal-komunità u joħloq rabta aktar b'saħħitha man-natura. B'investiment ta' aktar minn 500,000 euro, ġnien is-Serenità dalwaqt se joffri lir-residenti ta' Santa Luċija ambjent tranquill u seren li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Dan se jsir permezz ta' żona rikreattiva sostenibbli fil-qalba tal-lokalità. Fid-disin ta' dan il-ġnien Project Green qed tagħti prijorità lis-sostenibilità kif tagħmel f'kull inizjattiva tagħha. Il-ġnien se jkun imżejjem bi 72 siġra li se jkopru żona ta' 150 metru kwadru biex jipprovdu dell għal dawk li jżuru l-post. Barra minn hekk qegħdin jinbnew modijiet sostenibbli li jkejlu 232 metru bil-għan li jinkoraġġixxu l-mixi u ċ-ċikliżmu fil-ġnien. Project Green qed tiżgura li 70% tal-materjali użati f'dan il-proġett jiġu miksuba b'mod sostenibbli biex bekk jonqos l-impatt ambjentali u jiġi promoss l-iżvilupp ekoloġiku. Madwar 2300 resident li jgħixu f'inqas minn 10 minuti mixi mill-ġnien se jkollhom l-opportunità li jibbenefikaw minn dan l-ispazju miftuħ li se riservi ta' oażi fil-qalba ta' żona urbana. Minn barra s-seġar il-ġnien se jkun imżejjem varjetà ta' arbuxelli u ħwawar li mhux biss itejbu l-biodiversità lokali imma wkoll isebħu l-ambjent. L-ispazju se jinkludi wkoll ladira serena, żona tal-logħba tfal, teatru Grieg u żoni fejn wieħed jista' jagħmel piknik. Bekk il-ġnien ser joħloq ambjent fejn jista' kull età jistgħu jistrieħu jilagħbu f'ambjent naturali.